Inawgurat proġett ta' akkomodazzjoni soċjali f'Ħalluqa li se jkun qed jakkomoda 46 familja. Dan il-kumpless sar b'investiment ta' 5 miljun euro li fost oħrajn jinkludu 55 garaxx u parkeġġi inkluż għal persuni b'diżabilità. Din il-binja semmita l-eks Ministru Joe Brincat li għamel żmien responsabbli mill-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Ma' TVM News bint Dr. Brincat Antonella tkellmet dwar is-sinifikat ta' dan il-mument għall-familja. U kien dejjem jemmen li l-batut għandu jiġi mejjun, ġi minn background li kien tal-fqar, missieru kien skarpan, kienu anki bdiewa u nexilu u stess jitla fil-soċjetà u anki jilħaq professjonist. Ġifiri dejjem kellu anki sal-aħħar momenti ta' ħajtu li dejjem jgħin lil-batut. Xi ħaġa bħal din illum ġibinna kif naqbad ngħid emozzjonijiet kbar. Fl-inawgurazzjoni il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes għamel aċċent partikolari fuq l-importanza li fit tfassil ta' proġetti bħal dawn ikun meqjus l-importanza ta' kwalità għolja ta' ħajja b'ambjent dinjetus. Fil-proġetti wkoll kollha li nagħmlu mhux biss ikun hemm anke d-dawl neċessarju manke l-ambjent tal-madwar hawnhekk ukoll għandek diversi landscaping. Dan il-proġett partikolari jinsab f'żona wkoll meqjusa bħala sensittiva x'għandek il-flight path tal-ajruportu, allura ma stajniex anke nolew ħafna iktar milli suppost. Il-Ministru Galdes qal li bi proġetti soċjali bħal dawn il-Gvern jagħti għodda b'saħħitha lill-benefiċjarji.